Kienu 12 l-organizzazzjoni li jaħdmu favur il-ħarsin tal-annimali li jibbenefikaw mill-qlieħ tal-kunċert Classics Under the Stars. Kunċert li ttella fil-Palazz tal-Girgenti fl-aħħar ta' Lulju b'kollaborazzjoni bejn l-Uffiċċju tal-Prim Ministru u l-Orkestra Filarmonika Nazzjonali. F'ċerimonja qasira f'Villa Franzija l-assoċjazzjonijiet li b'mod volontarju jaħdmu fil-qasam tal-ħarsien tal-annimali ingħataw 314 euro kull organizzazzjoni. Mart il-Prim Ministru Michel Muscat sostniet li huwa xieraq li ssir ħidma u tingħata għajnuna u rikonoxximent lil dawn l-entitajiet. Matul is-sena kulħadd jiġbor għal ħafna nijiet u nagħmlu ħafna fundraising għal affarijiet ta' servizzi soċjali ta' saħħa, però l-annimali wkoll huma qegħdin magħna, jgħixu magħna u naħseb li darba f'sena għandna naħsbu fihom ukoll. Għajnuna finanzjarja li tenniet Michel Muscat wieħed dejjem jixtieq li tkun ikbar, imma li tgħin xi ftit bħala fejda l-ispejjeż li dawn l-organizzazzjonijiet jidħlu għalihom ta' kuljum.